Inġbarna flimkien f'din is-solennità ta' Marija Omm Alla. Marija kienet dik il-mara li kienet kapaċi tirrispondi bis-sempliċità u fil-kwiet għas-sejħat ta' Alla fiċ-ċirkustanzi konkreti tal-ħajja tagħha. Illejla ser inkunu qegħdin nirringrazzjaw lil Alla għal din is-sena li għadha kemm għaddiet u nkunu qegħdin niftħu waħda ġdida. Il-ġabra tal-lejla sejra tkun bris id-dar tal-Providenza. Din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika sejra tkun offruta għall-erwieħ ta' Maddalena Camilleri, Nikolina Zammit, Joe u Lina Zammit, Carmela Xikluna, Margaret u Louis Muscat u l-erwieħ kollha. Fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni sejrin nirringrazzjaw lil Alla bil-kant tat-Tedejum. Il-kor u l-orkestra ser ikunu taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joseph de Brincat. Inqummu bil-wieqfa sabiex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Ħatkun tagħna din it-talba fl-aħħar tas-sena. Ħatkun tagħna din it-talba fil-bidu tas-sena.
biex nitħejjew tajjeb ħalli nroddu ħajr lill-Alla u nitolbuh maħfra tan-nuqqasijiet tagħna u lajnuna għas-sena li ġejja f'din is-solennità ta' Marija, l-om qaddisa ta' Alla. Fl-ewwel jum tas-sena, jum il-paċi, nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna fis-skiet. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marja dejjem verġni, lill-anġli, lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
Nitolbu. O Alla, intrid li l-imqatsa Marija ssirhom ibnek u tibqa' verġni. U hekk offrejt lil bnedmin kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel li nħossu l-qawwa tat-talb tagħha għalina. Aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja, ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla ibirek il-poplu tiegħu u jkun għalih għajn ta' kull ġid u sliem. Jekk hemm il-darba jibqgħu dejjem isejħu ismu fuqhom u jbarikhom. Fit-tieni lezzjoni mbagħad sejrin naraw kif Ġesu Kristu bniedem Alla u għall-qalba tal-istorja tas-salvazzjoni u sar bniedem minn Marija u daħal fl-istorja tal-bniedem u sar ukoll is-Salvatur ta' kulħadd. Nisimgħu. L-ewwel qari mill-ktieb tan-Numri. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lil Aron u lil uliedu u għejdilhom: meta tbirku lil ulied Iżrael hekk għandkom tgħidulhom. Ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej b'imħabba u jagħtik is-sliem. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jiena inbarikhom. Il-kelma tal-mulej. Psalm responsorjali ngħidu flimkien. Ihen alina Alla u iberikna. Flimkien. Ihen alina Alla u iberikna. Ihen alina Alla u iberikna. Idawwar għal-fuq nad-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art riqatek fost il-ġnus kollha salvazzjoni tiegħek. Flimkien. Ihen għalina Alla u jitħejjew il-ġnus u jannu bil-fer għax triġi il-popli bis-sewwa u l-ġnus kollha tal-art inti tmexxihom. Flimkien. Ihen għalina Alla u ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha, jiberikna Alla u tibża minnu, l-art kollha min tarfa l-ieħor. Flimkien. Ihen għalina Alla u iberikna. Ihen għalina Alla u iberikna. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat il-libnu mwieled minn mara, imwieled taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' ulied. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjad, Abba, Missier.
u hekk m'intix iżjed il-sir, iżda ben. U jekk iben, werrit ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Flimkien mar-rajja aħna wkoll illum insibu l-Marija u l-Ġuseppi u t-tfajjel li jissemma Ġesu, l-isem li jfisser il-missjoni tiegħu ta' Salvatur. Ma' Ġesu u f'Ġesu, il-bnedmin mifdijin mid-dnub reġgħu kisbu l-ħbiberija mal-missier. Għal dan il-messaġġ inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien l-Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura isebħu u ifaħħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex li t-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. X'kienet din l-esperjenza ta' Alla illi jagħmlu r-rajja meta marru kif kien qalilhom l-anġlu u raw lil Marija lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. X'kienet din l-esperjenza tant qawwija illi r-rajja setgħu jgħidu aħna rajna bajnejna lil Alla. Jiena naħseb li importanti nkunu nafu ftit x'inhi din l-esperjenza għax jekk nidħlu fil-fond tagħha nistgħu nkunu nafu kif aħna wkoll nistgħu nagħmlu esperjenza bħal tagħhom. Ir-rajja kienu jistennew mingħand il-Messija
Mhux ferħ kif ħabrilhom l-anġlu, mhux barka, imma kienu jistennew mingħand il-Messija kif kienu jafu mit-tradizzjoni minn dak li kienu jgħidulhom missirijiethom, kienu jistennew l-anġlu tas-saħta. Kif jiġi l-Messija, skont it-Talmud, it-tifsir tat-Toraħ tal-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura, kif jiġi l-Messija kellu jġib miegħu is-saħta tar-rajja. Kellhom jinqerdu minn fuq wiċċ l-art. U mhux sikwit aħna wkoll li kollna xi ftit jew wisq dil-idea ta' Alla. Alla li flok li huwa missier huwa Alla tal-biża'. Forsi nafu u nemmnu u ngħidu illi Alla tagħna hu imħabba. Imma meta niġu għall-esperjenzi personali tagħna, meta tiġrilna xi ħaġa li ma nkunux nistennew jew li ma nkunux irridu, arana mill-ewwel naħsbu bejna u bejn ruħna x'għamilna ħażin. Għax Alla qiegħed jikkastigana, għax Alla qiegħed jagħmilli hekk. Forsi huma espressjonijiet illi jednihom ridna jew ma ridniex matul is-sena li għaddiet jew li qiegħda tgħaddi. Imma meta r-rajja minn flok anġlu tas-saħta ikollhom aħbar ta' ferħ mhux għalihom biss imma l-poplu kollu hekk qalulhom l-anġli, u jmorru Betlem u jaraw bajnejhom illi Alla mhux tal-biża' imma Alla hu imħabba, Alla hu ċkejkenhom li bħalhom, Alla hu żgħir u juża l-istess oġġetti u esperjenzi u postijiet bħalhom ġewwa għar maxtura. Allura hemmhekk ir-rajja jindunaw li Alla u Alla magħhom, Alla magħna, u Alla li jħobb, Alla li jaħfer, Alla li jħen. U l-Vanġelu tal-lum jirrakkontalna permezz ta' 5 verbi din l-esperjenza li aħna wkoll nistgħu nagħmlu f'ħajjitna. Anzi, imsejħin biex nagħmlu biex ngħixu bħala Kristjani bħala Nsara. Aħna wkoll nisimgħu ħafna, anki issa stess, għadna kif smajna l-Vanġelu u qegħdin tisimgħu r-riflessjoni. Għadna kif smajna l-kelma talla u min jaf kemm il-darba nisimgħuha matul ħajjitna. Ir-rajja jisimgħu l-istess kelma minn tal-anġlu u x'jagħmlu. Il-Vanġelu jgħidilna l-ewwel verb, marru jaġlu. Kemm hu verb importanti li aħna bħar-rajja nqumu u immorru naġlu. Inqumu u immorru naraw jekk dak li qalulna l-anġli, dak li smajna fil-kelma u x'minnu jew le. Immorru naraw naġlu. Fl-ewwel kapitli tal-Vanġelu ta' Salluqa, l-ewwel 2 kapitli, dan il-verb taġġel huwa komuni ħafna, jinsab diversi drabi. Marija tmur taġġel lejn il-għolijiet għand Zakkarija. Ir-rajja jmorru jaġlu lejn l-ar. Għaliex din l-għaġla? Hija l-għaġla ta' min qiegħed ifittex, hija l-għaġla ta' min m'għandux kwiet, hija l-għaġla ta' min għandu mistoqsijiet. Qegħdin nispiċċaw sena u nibdew oħra. M'għandniex mistoqsijiet il-kol kemm aħna, m'għandniex ġofina xewqat qawwijin, m'għandniex forsi ġewwa fina proġetti u pjanijiet għas-sena d-dieħla. Kieku jkolli nistaqsi illum u għada u l-ġranet li ġejjin, fejn se jwasluna, fejn nixtiequ li jwasluna, fejn irridu naslu bħala bnedmin. Kull wieħed u kull waħda minna żgur għandu l-objettivi tiegħu, l-iskopijiet tiegħu jew tagħha. Forsi li nirkupra ftit saħħti, forsi li għandi biċċa business
jirnexxi li nagħmilha. Forsi illi hemm relazzjoni, forsi li nirranġa, forsi illi kolli nerġa' nirkupra ċertu sitwazzjonijiet illi ma stajtx naħdem fuqhom matul is-sena li għaddiet. Kollha kemm aħna għandna din il-mistoqsija profonda ġewwa fina. Illi mhix dak li jgħid San Pawl fit-tieni qari. Kollha kemm aħna għandna x-xewqa tal-milja ta' żmien. Aħna ngħixu fi żmien, imma ma ngħixux fil-milja ta' żmien. Ma ngħixux fil-milja ta' żmien. Ma ngħixux mistriħejn, ma ngħixux sodisfatti, ma ngħixux kuntenti għal kollox, ma ngħixux fil-paċi għal kollox. Din il-milja ta' żminijiet hija Ġesu. Din il-milja ta' żminijiet hija l-laqgħa tagħna mal-mulej. It-tieni verb, ir-rajja jmorru, jaġlu u jsibu. Jaġlu u jsibu. Mela din il-mistoqsija profonda li nġorru ġewwa fina, dan l-għaġġ li għandna għal xi ħaġa sabiħa, għal paċi, għall aħjar, mhux għaġġ fieraħ, mhux għaġġ li ma jistax jinqata'. Mhix xewqa li se tibqa' mhix mitmuma, imma hemm oġġett jew aħjar persuna illi jistgħu jimlewna lil qalbna. Il-laqgħa tagħna ma' Ġesu qegħdin matul din is-sena pastorali niffukaw fuq ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu, il-laqgħa tagħna mal-persuna ta' Ġesu. Marru u sabu. Jalla aħna wkoll insibu lil Ġesu, niltaqgħu miegħu. Kull wieħed u kull waħda minnha fl-istorja tiegħu, fil-ġrajiet sbieħ jew imwera ta' ħajtu. Kull wieħed u kull waħda minnha msejħejn biex bħar-rajja niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. U x'jagħmlu r-rajja? Il-Vanġelu idur fuq Marija. Jieqaf jitkellem fuq ir-rajja, imma serħu raskom li r-rajja wkoll ożżew f'qalbhom dan kollu u bdew jaħsbu bejnhom u bejn ruħhom. Hekk tagħmel Marija. Toss f'qalba dak li qiegħed jiġri u x'tagħmel ukoll? Taħseb bejna u bejn ruħha, verb importanti. Din it-tielet azzjoni li nsibu fil-Vanġelu tal-lum. Toss f'qalba u taħseb bejna u bejn ruħha. Il-verb huwa qawwi. Għaliex għax propjament ifisser illi Marija provat taqqat dak li kien qiegħed jiġri, dak li kienet qiegħda tara, il-ġrajiet ta' ħajjitha mal-kelma talla. Taqqat dak li qiegħed jiġrila, l-istorja sabiħa jew kera tiegħi mal-kelma talla. Għax Alla jkellemni fuq il-ġrajiet ta' ħajti. Alla jrid isalvani fis-sitwazzjoni li qiegħed ngħix issa, bħalissa. Alla jrid ineħħili l-pejs, id-dwejjaq li jiġi mill-egoizmu midnub propju issa. Il-ħajja tiegħi tingħaqad ma' din il-kelma ta' Alla, dan it-tielet verb hekk importanti. U r-raba verb x'jagħmlu r-rajja? Din l-esperjenza tal-laqgħa tagħhom ma' Alla imorru jitkellmuha mal-oħrajn, jaqsmuha mal-oħrajn. Jekk m'għandniex esperjenza, m'għandniex naqsmu mal-oħrajn. U forsi hija waħda mid-diffikultajiet il-kbar li qegħdin ngħixu bħala Knisja, anki aħna s-saċerdoti. Jekk m'għandniex esperjenza ta' relazzjoni intima profonda mal-persuna ta' Ġesu, m'għandniex naqsmu man-nies, m'għandniex naqsmu mal-oħrajn. Imma r-rajja l-esperjenza tagħhom jaqsmuha. Huma wkoll jagħmlu dak li smajna dawn il-ġranet fl-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Dak li aħna rajna, dak li aħna smajna, dak li aħna missejna bidejna, dak li aħna ħassejna f'qalbna, dan se nxandrulkom. U meta ix-xandejr, meta l-aħbar jfrott l-esperjenza, meta jien tirrakkonta dak li ġralek, allura ma tistax, ma twassalx, ma tistax il-kelma tiegħek tibqa' għandek, imma tasal fil-moħħ u tinfet il-qalb tal-persuni li jisimgħuk. U l-ħames verb
ifaħru lill-Alla. Ifaħruh lill-Alla. Jirringrazzjawh lill-Alla. Għaliex? Għax iż-żmien tagħhom, iż-żmien limitat, daħal fil-milja ta' żmien. Dak li ngħidulu l-kronos, iż-żmien, ġurnata waħda wara l-oħra, il-bieraħ, il-lumada. Ġie mlaqqam bil-kajros, ġie mlaqqam bil-milja ta' żmien, bil-grazzja. Alla daħal fl-istorja, Alla jista' jidħol fl-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Jekk aħna bl-umiltà nagħmlu l-istess esperjenza ta' dawn ir-rajja. U r-rajja li semgħu l-aħbar tal-anġlu huma stess isiru anġli, huma stess isiru ħabbara, jaqsmu huma stess l-esperjenza li l-anġlu kien ħabbrilhom fil-biża tal-lejl. Kemm hu sabiħ li niċċelebraw lil Marija Omm Alla. Imma mhux biss lilha niċċelebraw jekk aħna nagħmlu l-esperjenza tar-rajja, għax anki r-rajja saru f'dak il-mument Omm Alla. Huma wkoll iġġeneraw lill-Alla. Huma wkoll waslu, weldu lill-Alla fis-sitwazzjonijiet hemm fejn marru lura fuq ix-xogħol tagħhom. U Marija issejr Omm Alla mhux sempliċiment biex aħna nqimuha, mhux sempliċiment biex aħna napprezzawha u ngħidu kemm kienet kbira, imma biex tgħidilna Marija li jien int kull wieħed u kull waħda minna nistgħu nagħmlu l-istess esperjenza tagħha. Aħna wkoll nistgħu nweldu l-Ġesu mill-lejla stess, fil-ġurnata tagħna, fl-istorja tagħna, fuq ix-xogħol, fil-familja. Iwa, nistgħu nweldu l-Ġesu, inħalluh jgħix, inħalluh ħaj fil-preżenza tal-kelma tiegħu li nisimgħu u li nwettqu fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fil-preżenza qawwija tiegħu fl-Ewkaristija. Se nġorruh magħna, se neħduh magħna lil Ġesu bħal Marija. Jalla inwelduh kull ħin u kull mument ta' ħajjitna. U din tkun il-vera paċi, din hija l-vera barka. M'hemmx barka ikbar u isbaħ milli jien int, milli aħna nitlaqmu fil-persuna ta' Ġesu, milli iż-żmien limitat tagħna, iż-żmien dajjef tagħna jidħol fil-milja ta' żmien meta Ġesu jidħol iktar fil-fond fl-esperjenza tal-ġrajiet ta' ħajjitna. Nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mismewijiet għalina l-bnedmejn u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu u mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn, is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu u lejli jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżis, fit-tmiem ta' din is-sena fil-bidu ejjew induru lejn Alla li fil-milja ta' żmien bat lill-ibnu mwieled minn Marija u nitolbuh id-don tal-barka u tal-paċi fil-waqt li ntennu għat-talb ta' Omm Ibnek
atina l-paċi mulej. Għat-talb ta' ibnek, atina l-paċi mulej. Għal-Knisja biex tkun sinjal ta' tama u paċi għal-bnedmin kollha nitolbu. Għat-talb ta' ibnek, atina l-paċi mulej. Għal-paċi fid-dinja kollha biex is-sena l-ġdida tkun bidu ta' xewqa ġenwina li l-bnedmin kollha jinħabbu bħal aħwa nitolbu. Għat-talb ta' ibnek, atina l-paċi mulej. Għal-ġenituri li qed jilqgħu id-don tal-ħajja biex iħossu l-ħarsien ta' Ommok Marija nitolbu. Għat-talb ta' ibnek, atina l-paċi mulej. Għalina miġburin f'din l-Ewkaristija biex nimtlew bil-ferħ u s-slim u nkunu dejjem lesti li nilqgħu lill-oħrajn bl-imħabba nitolbu. Għat-talb ta' ibnek, atina l-paċi mulej. U Alla ħanejn, inti l-bidu u t-tmiem tal-jiem tagħna fuq din l-art. Isma' t-talb tagħna, eħlisna minn kull deni, wettaq it-tajjeb tagħna, ħarisna mill-biża' u għejna ngħixu maqudin skont il-pjan tiegħek ta' mħabba. Ħalli jkollna l-għajnuna ta' Marija, l-om ħelwa ta' ibnek Ġesu, li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. F'dan il-moment tal-offerti, ejjew nagħmlu l-offerti tagħna fejn ser jinbidlu għalina fis-sagrifiċċju tal-ħelsien tagħna. Infakrukom il-ġdid illi l-ġabra hija bris id-dar tal-Providenza.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, inti fit-tjubitek tibda kull ġid u twaslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazza Alla, inħossu l-ferħ tal-grazzja li inti tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Infaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fis-solennità ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Għaddejs tas-sewi int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina, ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin witloħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex tkun nistgħu niksbu l-wirt mal-Mażurin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martirgozza tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieb għat-talb ix-xewqat ta' din il-familja li intritta tinġabar madwarek. Għader mis-sirħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal-ħutna mejtin, partikolarment il-benefatturi ta' dan il-katedral, Madalena Camilleri, Nikolina Zammit, Lina Zammit, Carmela Xikluna u Margaret u Louis Muscat. Walda kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek. Fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Hemm inti xotta kull dema minn għajnejna. Hemm naraw kalla tagħna kif inti fik innifsek. Hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Forsi l-aħħar missierna tal-aħħar ta' din is-sena. Ejjew nitolbu lil mulej biex verament inħossuna uliet, ejjew nħossuna mhux biss maħbubin imma wkoll maħfurin. Imma ejjew ukoll nagħmlu l-impenn tagħna biex matul is-sena li ġejja ngħixu ta' uliet, tassew ta' uliet, ħalli l-missierna li nitolbu tkun tagħmel sens ta' veru, nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix bis-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Bħal ma għamlu ir-rajja ta' Betlem, ejjew immorru aħna wkoll lill-altar fer insibu lil Ġesu jistennina ħalli jiġi ġewwa l-qalb tagħna. Waqt li ferħana għal din il-laqa intima ma' Ġesu, nersqu lejn l-eqreb saċerdot.
bħala ratti l-ħajr lill-Alla feluq ta' din is-sena sejrin inkantaw l-innu tat-Tedejjum. Nitolbukom tieħdu f'idejkom il-kodba tal-kant u ssibu n-numru 34. Te Deum laudamus.
Nitolbu. Kolna ferħana mulejt qarbinna bis-sagrament tiegħek. Għamel li din it-qarbina tkun tiswilna l-ħajja ta' dejjem, lilna li għandna x-xorti nistqarru li l-imqazza Marija dejjem verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ite